Kollox fl-arja u ħadd ma jafx se jiġri. Ġenituri mħasba, għalliema f'inċertezza u gvern bla soluzzjonijiet. Din kienet is-sitwazzjoni f'pajjiżna f'Settembru tal-2020 meta l-Gvern u l-Ministru tal-Edukazzjoni sa ġimgħa qabel ma nfetħu l-iskejjel ma kellhomx idea ta' kif ser isir dan. Net News 2 filgħodu staqsa lill-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Caruana dwar jekk għandhomx strateġija l-ftuħ tal-iskejjel li ser tkun qed tintuża minn ġimgħa oħra meta jerġgħu jinfetħu l-iskejjel mill-ġdid. Bil-Ministru tgħidilna li għadu kmieni wisq biex isir dan. Wieħed irid japprezza illi dawn mhix xi ħaġa li toħroġ strateġija issa għal Settembru. Iżda wara li bqajna nsostnu mal-Ministru li minkejja kollox irid ikollok pjan għal kull żvilupp u sitwazzjoni, il-Ministru saħqet li kollox huwa lest. Jekk l-iskola sa tal-argument ħatinfetaħ għada, preparati. Għat-tieni sena konsekuttiva kemm l-allima, l-istudenti u l-istaff tal-iskejjel diġà qed jistaqsu ħafna mistoqsijiet dwar x'ser ikun qed jiġri biex ma jibqgħux fil-għama sal-aħħar minuta. Iżda sfortunatament qed jibqgħu mingħajr tweġiba għax skont il-Ministru Justin Caruana għadu kmieni biex wieħed jagħmel dan. Dan kollu jkompli jikkonferma kemm il-Gvern ta' Roberta Bella huwa bla pjan u kemm ma tallem xejn minn dak li ġara s-sena l-oħra fejn tidħol l-edukazzjoni ta' wliedna.